nilqaw konfosna għal dan il-program ġesu jiena narta fik. Għal dejjem għandi l-mijaj il-Pawlu u l-Marija ikunu għedin fl-imkien. Nipruvaw naraw daqxej fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja nisranija dak li ġesu qiegħed minnha. Ħalla għandhom għall-ewwel għat-tama fl-isem tal-Isir u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej ġesu. Inti kellimtna b'tant ġajiet. Illum qed tkellimna bil-ġraja, bl-istorja. Tas-samar stanija. Int mulej ġesu inti s-samaritan it-tajb li tagħti ħajti karina. Qed nitolbu b'sabiex. Nafu xiridu nagħmlu biex nakkwistaw. Biex nirtu il-ħajja tagħhom. Kun magħna mulej ġesu, kun magħna Marija, kun magħna qaddisin tas-sama. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek, tiġi saħet ngħatek. Ikun li trid inti fis-semgħida fl-art. Stimgħalik Marija, il-grazzi mill-lija mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa. Birek il-frott ta' ġim fiegħek ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu missaw dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Mulej jitfa' il-barka tiegħu fuqna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Amen. Nagħtu mal-ewwel għall-Vanġelu tal-Ħadd. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien iqum wieħed għarif il-liġi. U biex iġarrab lill-ġesu, staqsieh Mallim. X'nagħmel biex nirid il-ħajja ta' dejjem? Qallu ġesu. Fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fiha? U dak wieġeb. Int għandek tħobb il-mulija li tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, u b'moħħu kollu. U lill-proxmu tiegħek bħalek inti msek. Qallu ġesu, sewwa weġġibt. Għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal il-ġesu u l-proxmu tiegħi. Minnu? Ġesu reġa' għati jgħidla. Wieħed raġel kien niżel Ġeriku minn Ġerusalemm. U waqaf f'idejn il-ħallelina. Dawn niżawħ. Biċċuh biswat. U tgħekku. U ħallew nofsu mejjed. Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq u raħ. Għadda minn Malġa. U baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u raħ, għadda mill-maġġeb. U baqa' sejjer. Imma kien għaddejjem minn hemm wieħed Samaritan wasal ħdejh. Raħ. U tħassru. Risaq lejh. Dewilu ġirieħi biż-żejt u l-imbit u rabatomlu. Mbagħad tellgħu fuq il-bima tiegħu. Waslu f'Luganda. U ħarsibhom. L-għada ħareġ biex tgħin flus tomli tal-Luganda u qallhom. Hu ħsiebhom. Jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irrodilek jien meta neġġenati. Minn dawn it-tlieta int. Min jidillet li ġibruħu ta' proxmu ma dak li waqa f'idejn il-ħallelin? Min ħana li hu jiġbu dak? Allo ġesu. Mur.
huwa melek. Intu wkoll. Il-kelma tagħmlu lej. Il-ħir hija tisgħu. Mistoqsija li dan il-bniedem għarif il-liġi qed jagħmel il-ġisu. Imma jien għandu lejku ngħidlek kemm inti għarif. Jekk inti qed tistaqsi din mistoqsija x'għandi nagħmel biex nirid il-ħajja ta' dejjem. Illum kulħadd ikellimna biex hekk jista' jkun tagħmel it-testament. Imma waqt li inti qiegħed tagħmel it-testament, inti qed tiftakar ukoll x'ħaj jiġri wara mewtek. Imma jien llum ngħidlek mhux se tħalli x'ħad tieħu, x'ħad tired, x'għandi nagħmel biex jiena nirrid il-ħajja ta' dejjem hija dejjem bil-ġenerożità kbira ta' Alla. U ġesu jgħid għajdawwel il-mistoqsija li dan l-għarif jgħidu inti ta' falliġi tajjeb. X'hemm miktub? U dan jikkwota kemm il-Levitiku f'ukoll il-Deuteronomju. Inti għandek tħobb il-murjella tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, bil-moħħok kollha tiegħek, bil-qawwa kollha tiegħek. U tħobb il-proxmu bħalek innifsek. Qed jitkellem fuq dawn iż-żewġ pilastri li bniedem irid jgħix. Ġesu min jafkom il-darba jilabora dawn iż-żewġ prinċipju meta jitkellem ukoll anke fuq l-għaxar kmandamenti. L-ewwel tlieta li jmorru fuq kif għandek tħobb il-Alla tiegħek, u mbagħad mir-raba' sal-għaxra kif għandek tħobb il-proxmu bħalek innifsek. Il-mistoqsija tqum imma minu l-proxmu tiegħek? Minu? Hemm xi limiti nista' ngħid iva jiena lil Pawlu nħobbu, imma Marija ma nħobbix. Ara bin iċ-ċajt ħajjet ngħidlek. Minu l-proxmu tiegħek? U Ġesu joħroġ din il-talima, din l-istorja, din il-ġrajja li tant smajna fuqha. Dak ir-raġel li kien niżel minn Ġeriko minn Ġerusalemma għal Ġeriko. Ħan nifhmu ftit il-kuntest qed nitkellmu fuq vjaġġ ta' 17-il mila. Qed nitkellmu fuq niżla f'dan is 17-il mil ta' 3,000 piet. Hija vjaġġ huwa vjaġġ li n-nies rari kienu jagħmluh weħedhom. Kienu ġejjem jagħmlu flimkien, għaliex faċilment hemmhekk kienu jaqbżu fuq il-ħallirien. U jgħidilna Ġesu f'din il-storja li qed jgħidilna kif qabżu fuq il-ħallirien neżawh, ġifieri ma tistax taraf x'liebes inti mill-ilbis tiegħu mal-ewwel tinduna jekk hux ludi, ma neżawh kompletament biċċuh ħadulu kull ma kellu ħalluh nofshom ejja. Umba Ġesu jibda, ħajibda jgħati t-talim. Jgħaddi l-qassis, jaraħ, u jibqa t-tej. Ħanna ħalum flimkien, jgħaddi l-Levita, il-Sagristan,
jaraħu jibqate. Hemm ħafna raġunijiet jiġifieri aħna llum nitkellmu ħafna fuq il-kwarantina. Hekk tkun infettat, hekk tabdek il-COVID tagħmel xi 15-il ġurnata jew kellha 10 tiegħek bil-kwarantina. Dak iż-żmien jekk il-bniedem jekk il-qassis imiss bniedem mejjet, irid jagħmel ukoll kwarantina ta' 7 tiegħek. U jrid jinħasel b'ċertu rid speċjali kemm fit-telġurnata wkoll anke fis-sebar lunata irid jagħmel rid speċjali ġifieri. Irridu tifhmu ftit anke l-kuntest. Forsi wkoll l-ewwel ħaġa li qalu qalu Marina dan biex jaqsu fuqi. Insomma, kemm il-levita u kif ukoll anke l-qassis beża u bħawa dejjem. Imma hawnhekk Ġesù jaħsad. Fin-nies naħseb kienu qed jimmaġinaw issa wara semma l-qassis u mbagħad il-levita li ħajsem il-ludi. Imma Ġesù joħroq xi ħaġa differenti ħafna xi sem mis-Samaritan. Naħseb min jaf kif qabżu fuqu u naħseb l-ewwel wieħed li kien jaqbeż fuqu taf min kien. Pietru ġabu Ġwanni. Ftit qabel kapitlu 9. Meta Ġesù rid jgħaddi mis-Samarija, ma ħallewx il-Ġesù. U Pietru għandu sma mhux aħjar nitfgħu ftit minn dak li nistgħu nitfgħu aħna ftit rat, ftit rat u nar. U Ġesù qallhom ejja Piet, ejja ħankoplu mixi. U Ġesù qed jitkellem fuq dan is-Samaritan. Raħ u tħassru. Il-kelma tħassru bil-Malti ma tistax tispjega bil-żejjed imma tandaħal fija li kważi kellha jistukku. Tandaħal fiż-żarbun tiegħu. Nesa kollox. Imma mhux biss tħassru bl-emozzjoni biss mill-emozzjoni mara l-emil. Mela niżel mill-ħmara. Jgħidilna li d-dewwilu l-ġrieħi tiegħu bl-imbigdu biż-żejt ħafna fiha xtifhem ħafna din. Għaliex l-imbigdu ż-żejt? Fiex jintużaw l-imbigdu ż-żejt? Kienu jintużaw fir-riti ta' qima. U llum nistgħu ngħidu li għandna sagramenti marbutin fuq l-imbigd u ż-żejt. Rabatom dawn. Dewwilhom dawn. Mhux biss tellhom fuq il-bima. U baqa' miexi. Irriskja. Issa faċilment jistgħu jaqbżu ktar fuqek. Għax miex iktar bil-mod. Ma bisax. Ħadu għandha l-lukanda. Hemmhekk ukoll ħafna x'issa tgħid. Min il-lukanda? Jekk mhux dik il-Knisja, dik il-komunità li ħadu hemmhekk. Ħalli issa wara dik l-esperjenza li għamel, li l-ġrieħ qegħdin jibdew ifiqu, hemm bżonn li jibqgħu. Illu ftit ġie wieħed ikellimni autistik. Qed jitkellem miegħi. Oh, qed non piaċini sema. U wara ftit tagħmel li hekk kara. U qed ngħid x'qed jagħmel. Qal li l-problema tiegħi. U mbagħad malli hu għamilt 1+1 u għedlu il-pornografija mhux fih. Iva. U wara li tkellimna flimkien tajtu l-assoluzzjoni, tajtu s-sagrament għal-Krisma, araw, iż-żejt, il-qawwa. U studentu jkompli segwina, biex aħna xi kultant, forsi xi bniedem bħal dawn, forsi ma nistgħux nifhmuh biż-żejjed imma naħsbu li kemm il-problemi kollha anke joħolġu mir-ruħ tal-persuna. Jimdu għan tal-lukanda,
jew davanti l-Knisja. U hemmhekk. Lesta ħallas il-prezz. U min ħallas il-prezz għall-Knisja biex tkompli kollha dik il-qawwet mhux Ġesu Kristu. Tinsewx li s-Samaritan it-tajjeb huwa Ġesu stess li jinżel. Mhux jinżel minn fuq il-bina, ma niżel minn hemm fuqha. Les li mutu u miet għalina biex ikunna ħajja aħna. Joħodna għandi l-Knisja. U għallu meta niġi jien inħallas lek. Ħallas il-prezz u kif Ġesu ħallas il-prezz b'demmu stess. Ma kien hux xi ħaġa niġi waħna sakjer. Kemm għandna x'nitgħallmu hekk fuq dan il-passaġġ? Nixtieq niqafgħu għaliex qed ninduna l-inħin għaddej ħafna. U Ġesu jagħmel din mistoqsija mbagħad fl-aħħar. Min wara ruħu tapprox? Min hu l-proċ ma' dak? U Ġesu qed jistenna lil dak li għarfu jgħidlu min henna li ħax beżgħu jgħidu għall-kelma Samaritan tajjeb. Ġesu joħroġ bis-Samaritan, tinsewx li s-Samaritan huwa il-bniedem li qas biex jitkellem għall-lut il-bniedem li x'kultant jgħidu l-pastardjat, bniedem li l-fidi tiegħu mhijiex ġenwina. Imma dak, dak għenna liħ, dak għenna liħ. U dak għallu minn għenna liħ, għax beza jgħidlu l-kelma Samaritana, għax jisir għed titkellem vera minn baċ ħażin, għak jissemmi dak li semmi. Mur ma Ġesu. Għamel hekk u tgħix. Għamel hekk u tgħix. Mistoqsija tiegħi ħad tkun ġenerali ma tkellmu fuq xi stridu, x'għandi nagħmel biex nakkwista. Biex nirid il-ħajja ta' dejjem. Qed inżomm l-istess mistoqsija li dan l-għarf għamel il-Ġesu. X'għandi nagħmel? Ejn x'għandek tagħmel biex tirid il-ħajja ta' dejjem. Ħan nisimgħu ftit mużika. Television imma kellimna fuq il-telefon. Għax jekk ma tagħmilx hekk ikun hemm diskrepanza tal-vuċi ma tkunx qed tismana, aħna m'għandniex qed nisimgħu allura bifors konna nagħlqu nerġgħu nagħlqu it-telefonata tiegħek. Minn aħna oħra nfakrukom li għandna dak l-SMS fejn tom tistgħu tibgħatu il-kummenti tagħhom. Nfakkarkom dak li qed id-darba l-oħra tista' jkun il-kummenti jkunu fil-qosor, in-numru tal-SMS huwa 79-37-36-76, ċemplunna fuq dak in-numru 212-222-10. U tista' tgħidulna wkoll għal min tixtieq titlob. Dak ma jkunx parti mill-programm imma tkun qegħdin nieħdu nota tal-li inti qed tindikanna lil min għal min għandna. Nitħallu. Fakarkom u kollek jistekun napprezzaw ħafna li kuna edin iċemplunna nisġodda minna għal-ohra minni ċemplunna darba minn bċafieġa ċemplunna t-tini darba u t-tini darba fiek jistekun tajjeb għana tuċans da xej l-ohra jina għam napprezzaw nkuna edin nisimaw programmu il-programmu għatana flimkien nisimaw l-ilkom nikkommentaw flimkien unnaraw da xej dak li ġessu ikun jiet jumaslenna. Nistgħu nagħmlu l-ewwel telefonata ma' mi qegħdin nitkellmu? Hello. Yes. Toledo, Sandra. Ejdinna Sandra. Ħanejdlek Father, jiena kif naħsibha jien kif inħossa. Meta ikollok il-mulej fil-ħajja tiegħek mill-ewwel tinduna li l-għaxar kmandamenti ħadd imxi magħhom. Issa għadix nxie maħkom mux bħal meta nejdu għedin l-iskola, għax għara ma namil xie kara ek, le, imma dak wahidun jiġu, għax il-mulej jaħdem fik, miex jint tiftaħajnejk, il-mulej jaħdem fik, sa' kem tiġi biex torqot.
ħaġa nixtieq ngħidlek Father Toledo, il-proxmu sewwa, il-proxmu huwa kulħadd, però ma nistux naqbdu ngħidu s-sejjur, il-fqir, għax ma tiqafx, però xorta kieku jiena inħalli barra u jekk insemmu il-ħabsin imsike. Dawk mhux proxmu wkoll. L-iktar wieħed li jagħmel żball kbir f'ħajtu li hija fil-ħabs. Dak proxmu wkoll. U inti taf jiġifieri għax għaddejt minn din l-esperjenza li kien titkellem. Eżatt, eżatt, Fader. U inti qed tgħaddi minn din l-esperjenza li f'dik is-sitwazzjoni wkoll kien hemm dik is-soru li lilek emnet fik. Waslit lek il-messaġġ dik il-bibja u dik tant għamlet ara. Dik il-ġenerożità dik l-imħabba ta' dik is-soru lilek il-muni qeda biha biex inti mhux biss toħroġ minn hemmhekk, imma llum ukoll qiegħda titkellem anke fuq il-programm, fuq il-fidi tiegħek. Għalhekk dak ngħidulu Father, dak irridu nitolbu għalih u x'inhu. Forsi dak bniedem ikun b'erba' itam. U ħsib biss żgħid ġo moħħu. X'fadalli, mhux il-mulej indur għal-mulej jiena biex ħajti insalva. Għax ma takkun waħdek Father hija qiebsa ħafna ħafna ħafna. Thank you. God bless you, Sandra, il-mulej miegħek ta' ħafna nibbirka. Tajjeb, qegħdin nisimgħu l-kummenti, nistgħu nieħdu l-ewwel kumment. Paolo? Sinjura tgħidilek, il-paċa magħkom. Naħseb risposta sempliċi hi. Għamil dak li jgħidlekhu. Mhux biss tkun taf il-kelma ta' Alla, timxi mal-kmandamenti u tirċiev is-sagramenti, imma tħobb il-Ġesu, issir taf, tkun aċċan biex tiltaqa' miegħu. Titgħallem fuq dak li ġej mant Alla. U dak li toffri d-dinja tkabbar attitudni li l-valuri biex dejjem nixbħu l-umanità ta' Ġesu. Nkunu omli u awtentiċi għal dak li tixtieq is-sema. Grazzi tat-tali. Kemm laqatni dal-kumment li mhux biss semmiet il-kmandamenti u s-sagramenti imma li tkun taf il-Ġesu u tħobbu. Għal-Ġesu huwa verament is-Samaritan it-tajjeb. Lest li kontinwament jimxi spalla ma spalla magħna. Grazzi ta' dak il-kumment. Mu meħedin nitkellmu ċemplunna, jekk tarawna ftit distratti għax illum ukoll għaddejja bħalissa rehearsal ta' dak li ħajkun hemm għadha fil-Furjana, ġifieri hawnhekk għandna barra li għansiddu bajna fan wieħed mhux ħażin hawnhekk, ma nistgħux nsaw il-fan għal xi nkella tkun qed tisimgħu ukoll anke fuq il-loudspeaker ivelu u qed iżomm daqsxejn il-fannijiet kemm xejn bil-mod. Imma qed nisimgħu għaddejjin, nkunu mhux biss qed nisimgħu lilkom għaddejjin ħafna songs hawn barra jekk tarawna ftit daqsxejn alienati qadruna ftit illum ukoll. Ma qegħdin nitkellmu? Hello? Yes? Hello, l-ewwel nefa Father Toledo. Nixtieq inawguralek għad multo sannos. Tajjeb, grazzi ħafna. U ġilġinata tal-lum imma għaddejna hija konna qegħdin flimkien. Nall-erba, apprezzaj. Lajkom għattu fliki. Jena nara li biex tiret il-ħajja ta' dejjem, trid ħobb li Ġesu fil-proxmu tiegħek u minnu. Mhux dejjem faċli. Imma hekk nara jien. Nirringrazzjak tal-programm li qed tagħmilna u berikna. Imbirkek mill-art sas-sema. Verament mort frasilajn għaliex jiddu ħobbu lill-Alla minn bagħad. Lill-Alla li ma narawx, jiddu naraw fil-fidi kontinwament fl-Ewkaristija fis-Saċerdot fil-tajjeb u fil-proxmu. Imma mbagħad jiddu naraw f'ħija li qed narah. Tajjeb għalhom il-mistoqsija, allura inti qed issuq maġġel u forsi xi ħadd jkun quddiemek hekk għaddej bil-lajn ma' bil-kwiet isuq bil-mod pereżempju, dak taraf għalax proxmu jew inkella joħroġlok xi ħadd u jaħbad miegħek. Taraf bħala proxmu jiena naħseb daqsxejn neqsin minnha din is-sitwazzjoni. Ma kellna ftit hekk. Ġesu qed jgħidilna li
كل خط هو برشمتي هكا كل خط كل خط مو بعدين نتكلموا بلا انا وكاو كومنتي خور ماريا ياك ما تشتدي كومنتي انت انت اها هل نفسه بيك ما رأيك رجين الموحي لجندا هل وزيرا وشي كنت رايتا اي بيك لهم سنيور ودا سنيور كالو لبنو ودا كان مارا لشي قورا وقال دا سنيور كبير قال بتوم جا دحال بتوم يو قال له عمل لك يا شي قال له ساكن مبني يكون مسيفر قال له عمل دي portrait tiegħu. U da għamlu portrait. U da kien iżommu biex jaraħ biex l-ibnu kien imsifer u kien ikollu portrait. Għadda żmien u s-senjur miet. U saret lina auction, nisajt xnaġlu bħalissa bil-Malti. U f'din auction kien hemm kollox ta' da s-senjur u n-nies marru bi ħġarhom, kulħadd qal ħanraw sa nirnexxru nieħu minn ta' da s-senjur u forsi b'prezz baxx. U marru u bella wieħed għallhom dali kien qed imexxi din l-auction. Għallhom ara, għallhom ħajlek ħaġa, għallhom għandi din biċċa pittura. Għallhom din, l-ewwel ora għallulu bda ġibilna l-affarijiet oħra lej qalilhom din din pittura. Ok, din pittura ta' dan l-iben tas-senjur. U għallhom min joffri għalija. Muħat marijiet ta' xogħol, l-għalla nistenna l-affarijiet l-oħrajn nisbih. Allora marrajtu ma kien hemm il-ġardinar tas-senjur u kien qiegħed hemmhekk għal din auction u qallu jiena nieħdu. Qalu naħodha dik il-pittura. Qallu tajjeb dak qed imexxi l-auction. Qallu mela għalik. Qallu din għalik, qallu magħha hemm kollox. L-oħrajn baqgħu mbelħin. Għax inti biex tiret is-sanna tas-semawil, trid tieħu l-ġesu. Jekk tieħu l-ġesu, tieħu kollox miegħu. Tajba bene, niftakar waqt li kont qed tgħidha, niftakar anke b'dan ir-rakkont u ġesu qed jgħidilna hija. X'les li tagħmel biex tieħu s-sanna tas-semawil? Kummenti, Pawlu? Mela, kummenti qasir. Xob lilla l-qalbek kolla, bruħek kolla u bis-setat tijek kolla. U xob lilla jirek bħalek il-nifsek. Ekko, dak li għalina ġesu, dak li hija miktuba fi Deuteronomio, imma veru, għek għek noħdu għam bis-serjeta, ġifiri veru li nħobbu lilla għalla, xum batti titħol għanti fil-dettan, u veru għed nħobbu l-proxmu tagħna, dan huwa mistoqsijiet. Kummenti ħon Marija? Mela, nekkumenda xejtwi. Faderrej, biex nsallaw rridu nerfgħu salibna kuljum, bil-paċenzja u l-imħabba u s-sagrifiċċju. Nimxu skont il-kmandamenti tagħna li ma jinbidlu qatt, nersqu spiss lejn is-sagramenti li waqqaf għalina Kristu nnifsu, itolbu għal kulħadd, anke għal dewa tagħna, mhux għal minn iħobbna biss, nagħmlu karità mal-proxmu, bekk inkun qed nersqu lejn is-sema pajjiżna. Grazzi ta' kollox Pater Verikna. U kien insemmu wkoll karità tal-proxmu tfisser ukoll anke. Ma dawk li għamlu lek l-ħsara. Għax Ġesu, għallinna u koll, taku kollu ma l-proxmu tagħna min jagħmel lek l-ħsara, inti tibdaq fillu, tid birkom. Min jisħek, jisħtek birkom. Aħfer il-min jagħmel lek it-tieni, dan huwa l-kliem ta' Ġesu, ma veru rridu ngħixuh. Telefonata ma qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Xorta l-Valletta. Għad, iktar nishtiqna minn mistoqsija jiena. Għabinna. Il-għalix Kristu daħħal għas-sif u l-ebita. Ma daħħalx nej minn niskomuni ora. Għalix daħħal dawk it-tnej. Xi skop kellu Kristu, dik li nistaqsija jiex. Mela, l-iskop huwa l-ewwel nett ġab l-iktar nies li suppost huma twajba u ta' ċertu stima ta' dak iż-żmien. Tajjeb? Imma ċirkostanzi tagħhom xi kultant il-liġijiet li għandhom jew it-tradizzjonijiet ma ħallewx ikunu spontani f'dik l-imħabba. U xi kultant jiġrina hekk aħna wkoll naħlu ħafna sitwazzjonijiet fejn kulturi fejn inti wkoll toqgħod fit-tlura issa ħanejduha kif inhi. Il-COVID daħlet lilna ħafna minn il-mentalità. Tajjeb, jiġifieri smutek, immur narah, ma mhux narah, jekk nara xi ħadd li għandu bżonn
dan huwa mistoqsijiet li wieħed qed jagħmilhom ma' Ġesù ipoġġi l-ewwel jagħti isem l-iktar żewġ min-nies li kienu ta' stima ta' dak iż-żmien. U b'daqqa waħda joħroġ in xi ħadd li veru n-nies kienu kontrih biex ngħidu hekk. U jurihom li dan il-bniedem is-Samaritan li allura kien l-iktar bniedem jeqjuż bħala bniedem bastar bla fidi. Imma jagħti dak it-talima, dak it-talima. Għalhekk Ġesù jagħmel dak il-kuntrast. Paolo? Għanna għaddi kumment fuq dan l-ekka, tinti fadi, semmejt il-Covid inti. Jena wahda minn raġunijiet li weġġatni ħafna l-Covid, li ġibna ġiet situazzjoni li n-nies jibżgħu min-nies. N-nies jibżgħu jitkellmu ma' nies oħra. Jena speċjalment fuq dak il-qwa tagħha l-Covid smajt min jgħid għaddej fi triq, jara xi ħadd jafu fuq bankina, naqsam il-bankina l-oħra. Bil-biża ta' din imbirka Marta. U diġa bit vera sitwazzjoni li naħseb qatt, naħseb kuk kellek tgħidilna ftit ta' snin u di kienet jew ma nemmnuwix, jew xi ħaġa li vera ġabet ċertu feeling bejn bnedmin. Vera kera. U kellna n-nies jibżgħu min-nies. U kellna sitwazzjoni veru bsin immaġina inti li jmutlek missierek u tinsertajt li qed kwarantina. U ma tistax tmur għall-funeral ta' missierek. Kellna sitwazzjoni li fejn aħna ntqajna ma' nies li inti qiegħed l-isptar, pereżempju, għandek ommok jew missierek qed imutu imma inti ma tistax tmur proprju tarhom minħabba dik is-sitwazzjoni tal-kwarantina li kien hemm. Dawn kienu sitwazzjoni jiena m'hemmx qed ngħid kontra l-kwarantina, qed ngħid realtajiet li inti iħallu ħafna. ħafna weġġat. Tajjeb, u Ġesù qed jgħidilna xi kultant li inti tkun spontani, dan is-Samaritan ma qatx jgħid tisma' xi nassa, ma qatx jgħid madar bniedem ludi dan ma tantx jagħmel. Xejn nesa kollox u poġġa lilu minn flok. U tifhem is-sitwazzjoni meta inti tpoġġi lilek innifsek minn flok dak il-bniedem li qabżu fuq hemmhekk. Għadak imxem tgħid Sandra, tpoġġi lilek innifsek int minn flok b'dak il-ħabsi. Hija sitwazzjoni. Kummenti nissuġġerixxi wkoll biex min jagħmel il-kummenti tiegħu m'hemmx ħafna jkunu twal jekk insomhom osra ħalli nkunu nistgħu nkomplu għaddejjin u kulħadd ikun jista' wieġeb. Paolo? Mela, kumment li jmiss. Fader rej biex tgħid il-ħajja ta' dejjem titlew tirrealizza x'għandu l-iskop ta' ħajjitna fuq din l-art. L-iskop u li kontinwament nitnatfu meħtiejietna. Kemm ta' nisel u kemm personali. Dak li ma jennexxilniex neħilsu minnu matul ħajjitna, ikollna nħallsu għalih fil-purgatorju bil-batija enormi. Mela jgħu naħtfu kull opportunità biex neħilsu minn kull ħażin u bil-mod il-mod insiru dejjem aktar perfetti. Palma hu perfett missierna tas-sema. Niġġieldu żina, passjonijiet, telqa, superbja, l-irjus kollha ta' Satana li jgħira għalik. Ejra tal-biża' u jitkexkex meta fi tmiem ħajtek jarak dieħel fis-saltna ta' dejjem li Ġesù tħinna b'demmu l-Ażiż. Tħabtu biss għall-affarijiet tas-sema u ftaħlu biss bis-salib. Berikna dejjem u itlob għalih. Inbierkek intlob għalik u apprezzajt ħafna tal-kumment dettaljat li inti mbagħadilna. Tajjeb li aħna nkunu nafu jekk qed napprezza anke dawn il-kumment li qegħdin irċievu. Kemm huma kummenti fejn bniedem jaf x'għandu jagħmel biex jakkwista il-ħajja tagħha. Ma mi qegħdin nitkellmu? Jekk ukoll, sinjura, għidilna. Jiena naħseb fuq din il-parobba Ġesù rid jgħaddi messaġġ li mhux ir-reliġjon kollox. Kumfi sinjura? Xekk ikollu ir-reliġjon. Imma mbagħad m'għandekx l-imħabba m'għandekx xejn. Insemmilkom. Eżatt. Ma jistax ikollok ir-reliġjon jekk m'għandekx l-imħabba hija fil-qofol tagħha. Tajjeb. Imma ma tistax forsi ħa nkun ċar ukoll, ma tistax tħobb il-bniedem u ma tħobbx il-Alla, ġifieri noqdu attenti hemmhekk. Tajjeb, il-proxmu ma jistgħux ma ħobbux altru.
ma tinsewx, meta qallu xejn miktub fid-dewter inhom iħobb il-mulejja għal tiegħek qalbek kollha b'ruħek kollha b'moħħu kollu bil-qawwa kollha tiegħek. Ma nistgħux nittraskuraw għadik. U jiena ngħid jekk veru jkollok il-Alla f'qalbek. Ħaj jiġi mumenti meta dawk li inti tħobb bħalma naqraw wieħed mis-salmi. Anke dak li kont nikol miegħu dar kontra tiegħi. U f'dawk is-sitwazzjonijiet qed jiena ma jkollix dik il-fidi f'Ġesu Kristu dik il-qawwa. Kif nista' nibqa' nħobb il-min jagħmel il-ħsara? U għalhekk xikultant anke fiż-żwieġijiet tagħna li tant qegħdin jitkissru sfortunatament għaliex qed insemmi biex verament ikolli dik il-qawwa li jiena nħobb irid ninsa lil innifsi għax dik hija l-kapaċità li tħobb. Tpoġġi lill-ieħor qablek. Ma biex inti tagħmilha qed ikollok ħafna l-għajnuna ta' Ġesu. Kummenti tiegħek, Marija? Ġesu jibgħat id-dixxipli tiegħu tnejn u qalilhom: kull min jemmen isalva u min ma jemminx diġà kkundannat. Li temmen b'Ġesu mhux li taf li hu minnu, għax dan anke xi jagħti injafu. Issa rridu nagħmlu dak li jgħidu. Billi jiena noqgħod nisma' lilek Fader Rej u ngħid kemm nieħu pjaċir nisimgħek. Imbagħad nitkellem ma' nies u ngħid imma ma tistax tgħid kif jippredika Fader Rej, imma nieħu ma tistax tgħid, sorry, imma ma tistax tgħid kif jippredika Fader Rej, imma nieħu pjaċir nisimgħu. Inkun qed niċħad il-kelma ta' Ġesu, għax Fader Rej kliemek u skont il-kelma ta' Ġesu u iva, ma tibżax tippredika l-verità li għandna Ġesu, għax il-verità teħles. Bħalma minn Ġesu dakinhar. Lil dan il-bniedem li prova jġarbu ftit qed jgħaddih ftit mill-irbir il-Ġesu. U Ġesu mullu, għamel hekk u tgħix. Mur għamel hekk u tgħix. Qed inti gdili mħabba biex inti tħobb il-proxmu tiegħek billa limiti. Il-kulħadd. Il-kulħadd. Kristin? Ma mi qegħdin nitkellmu? Insemmilkom. Yes? Naqbel 100% ma' Pawlu fuq l-qal tal-Covid. Jiena l-lejla kont il-qudiss. U xraqt, għax jiena kif jagħmel jiena asthmatic. U kif jagħmel l-inċenz nixraq. U xraqt, tittrina kif xraqt titfittex bil-handbag għas-sanitizer. Għassejtni niċċekkel. Kulħadd iħares lejk naħseb. Ekkett, qed mela qabel meta tata kienu jagħdulek eviva jew bless you, illum jitilqu jiġru. Hekk qabel kont tisor kienu jagħdulek Ġesu miegħek, illum jitilqu jiġru. Fiex wasalna din naqra marda vera. Vera, imma hija spiċċa kollox hekk tata jitilqu, hekk tisor jitilqu. Kulħadd ifittex is-sanitizer qed hekk għandek xi mard kbir. Ekku, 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 ekku. Żdejjat, qed taċċekklitni meta rajta tiftaħ ebda u dak il-sama ġenba bditqallef ta' qalsila għadra dejjem inġibu llum insejtu s-Santa Marija għax insejt is-sanitizer. Kemm inti ħelwa sinjura, nikuslek titkellem. Fejn huwa l-God bless u Ġesu miegħek toqgħod? Ah, u bejnietna, sinjura, bejnietna. Kieku kien hemm l-inċens ukoll kien jiġri hekk għax jiena wkoll naqxej sensittiv għall-inċens, fil-fatt noqgħod attent ħafna. Biex min qed tagħmel tixju. Ija. U jiena kif sta jkun fejn ikun hemm funzjoni mod speċjali kif sta jkun magħnu taħ l-inċens. Għax nifhem ukoll min huwa żmetik li. Tifel il-zabbati il-kumporta nammel l-tissu. Insemmilkom u proset u grazzi. Apprezzajna ħafna l-kommenti għak kun imbirka. Tajja, u ħanidu l-God bless you, eh? God bless you, Melissa. God bless you. Evviva. Evviva. God bless you. Grazie. Tajja, fil-fatt qed nindunaw li kiema u r-realtajiet li aħna dal-Vanġelu jidħol fil-laħam il-ħajja. Mela, dak li smajna għaddit fil-parlament daw il-jumejn mhux ukoll, jiġifieri dak l-imbrijun li miskin
għadu għazbis et jara ġib kundannat biex jiġi frizat mal-lewe. Forsi Pawlu, t-kellim na f-fitru għadi. Għedik id-dritt, Fader, apprezzajt ħafna-ħafna. Il-kommenti li għadda Dun Anton Guder fuq da' suġġett, jiena rajtu fuq Facebook biex nittemu. Fej Dun Anton Guder kien ċar daqs il-kristall kif jistajkom dawk il-membri tal-parlament li votaw fuq din il-liġi, qed nitkellem miġġiex naħat jiena, barra minn dawk ovvjament il-ftit li votaw kontra. U Dun Anton Guder kien ċar daqs il-kristall magħhom allhom intom tafu x'għamiltu llum. Intom ivvotajtu favur il-ħajja, jew ivvotajtu biex dawn l-embrijuni li għadhom kif qed tgħid inti Fader, għaż tajnihom li x'kien ċans ikkundannajnihom mal-ewwel għax għandhom dak in-nuqqas jew dak in-nuqqas u qanet insejħulhom difetti issa wkoll. Nikkundannawhom biex nifawhom fil-friża għal dejjem għax ħadd ma ħajmishom minn hemm żgur dak. Apprezzajt ħafna. U nixtieq nħodu l-opportunità kemm kienu ta' kuraġġ. Dawk il-ftit. Dawk il-ftit minn parlamentari li raw ċar. U ma beżawx jgħidu. U jimxu fuq it-tagħlim tal-Knisja. L-Arċisqof kien ċar. Ċarissimu kien. U għal dan huwa it-tagħlim tal-Knisja. Ġifieri aħna qed inpoġġu it-tagħlim umana il fuq mit-tagħlim tal-Knisja. U nagħmel mistoqsija. Ħsibtu inta dik il-mistoqsija li hemm hemm wara. X'għandi nagħmel biex nirret? Mhux id-dinja, mhux il-voti, imma l-ħajja ta' dejjem. U neqafha. Kummenti Marija? Naqra lek kumment Bustus. U minsaf flimkien ma l-apprezzament iwasslu biex inkunu bħat tfal żgħar kif qal Ġesu Matteu 18, ta' sew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat tfal żgħar, żgurla ma titfux fis-saltna tas-smewi. Tkun din l-umiltà ta' tfal. Li dak kollu li jgħidlek Ġesu taċċettah tilqgħu. Għax temmi li dak kollu li jgħid Ġesu u għalġi tiegħek u tal-oħrajn. Hekk hemm xi telefonata nistgħu nitlu għaliha? Ma mi qegħdin nitkellmu? Yes? Qiegħda tmut miskina. Ejden, ejden minna. Hello? Ejden nisimawk, ejden nisimawk. Għadna dejjem mizdeja. Inna n-nibħafna, tifla tijem għadu n-nafemmi. U l-għadja. U jina għadna dejja. Ma għadu n-nissanna u bieċemplu n-na m-ibtidar li huwa. Xie sima? Xie l-istati għedinna xie sima? Mela kardona, mela l-għem. Ma tantu kien qed taħsar il-Knisja u dan. Meri, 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 qed tgħidilna? Meri Cardona, ħan jitolbu flimkien mela le. Kemm huwa importanti t-talb f'daw il-mumenti, dan huwa mumenti fejn it-talb huwa l-iktar importanti ħafna. Iva mela le, inha qatt mala, inha qatt mala. Mela le. Tajjeb, waħda mill-ikbar talbiet li Ġesu tagħna dan iż-żminijietna ta' Santa Faustina hija il-kurunella taħniena divina. Sejrejna? Ejba, sejrejna jidu għabċertu fidi biex imulejjena jixtlu għali għal-qaddisin. Bissirna li jinti fis-smawijiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnat, kulli titin kif is-semejda plat. Slim għalik, Marija, bi grazzja minn li għal-mulejmek. Birka inti fost il-nisa. Birek il-frot ta' ġiftija l-ġessu. Unġeddu l-fidi ta'na. Jena nemmen. Falla missini jista kollox. Daħala qissama u la. Uf ġessu Kristu b'nu għed zina. Li kien inkonċerbut minn Spiritu Santu. Twilet Marija Verġni. Bata ta' tilħat ta' Ponzu Pilatu.
salbu mejdu dufno. Nizell l-lirbu ma t-tiretju għamin belewiet tal-fismawiet għedna tal-emin tal-annissili sta kollu. Min emma du jieġa jieġi biex jamel ħak min ħajinu mejtina. Nemmek l-Spiritu Santu. Nisem għadza kattolika. Xirta tal-qadisin il-maħfra tal-dubiet. Għamma mill-imwiet ħajja tazmin it-tejja. Sejn idu posta verament bil-ħar. Missira tijem, jena nofrilek il-ġisem, id-dem, il-ruh, il-divinita, ta' jibne kena zin sidna Ġesu Kristu. Il-battija għabiet tana, u għal-dam ta' dinja kolla. Ġiħ il-passjoni ħarxa tijaw, senarina u għal-Marija. Ġiħ il-passjoni ħarxa tijaw. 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 Fennalina u għal-Marija l-oħtok. Ġiħ il-passjoni ħarxa tijaw. Fennalina u għal-Marija. Unduru lejk, Marija. Bit-talba tijak. Slim għalik, Marija. Bit-grazzja minn dija. Il-mulej miegħek. Imbejt ta' inti fost imnisa. Imbejlek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Tlopalina mit imbej. Issa u fissija tal-mewtana. Amen. Il-mulej miegħek. U ma' uħtok. U ma' l-familja kollha. Bisem tal-missir. U tal-event tal-Spiritu Santu. Amen. Kun imbejlek ta' tkun trid tagħtina xi aħbar. Komunika maħna fuq dak l-SMS. Grazie ħafna. Kun imbieħ. Grazie. Grazie. Kun imbieħ. Kun imbieħ. Tajja. Ja situazzjoni il-ħabib tagħna u waqtu hija l-proxmu f'dan moment, allura pruvajna aħna nwasslu anke it-talb tagħna lejha għalfejn le. Kummenti, Paolo? Kummenti, għasir biex nirret il-ħajja ta' dejjem. Irret nejx kemm jista' jkun sitwazzjoni. Telefonata oħra? Kristin? Ma me qegħdin nitkellmu? Hello. Yes? Fadil, qasdet nisimek ktieb. Naħseb aqas jiena x'tant dawn storbi jogħmel. Naħseb. Jiena l-ewwel darba. Alright. Jiena jisimni Anna, jiena qed tismani. Qed nisimgħek ċar, kellek bżonn tismani, tismani kemm ħamma qed nisimgħek jien. Jiena ħadta kbira kbira fuq di tal-bieraq. Nistgħu ngħidu lill-abortion daħal lejha stissa. U dawn l-ommijiet, tini ċarż nistgħu, għax minix nisma. Daw l-ommijiet jixtiqu tarbija, allora jixtiqu tarbija jgħodu jgħidu għax irritek u irritek, daw jew iridu tarbija, jew iridu biex jgħidu għandna baby, għandna baby, għandna baby. Le, għodu xtilabu ma' natura tal-la, di xjenza, xjenza, mish kollox ta', xjenza tajjena biex nżawa għall-affarijiet tajbin. Le, t-dinja qed tispiċċa. U aħna żgħar Marta, Marta żgħira. U iżjed jinstamgħu dawn l-affarijiet. Jien qalt kantota qatt nisflaħar qatt nemmen. Hawn f'daw falla għalhekk ma nafux aħna, mhix vera nafdaw falla, mhix vera. Qatt fil-COVID, fil-COVID ma nafdawx. Jien ma ħadd xejn, xejn ma ħadd jien. Qatt intfajt quddiem Alla, jien nafda fejku daqshekk qertlu jien. Daqshekk jagħmel li jrid. Xejn ma ħadd. Dawn taxxjenzi, affarijiet, affarijiet. Inti toqgħod. Ħana milek mistoqsi. Imma dawn l-ommijiet li jridu joqogħdu jaħslu u dawn it-babejs fin-natura. Le, le, Alla mhumiex ittieħu kiċi. Id-dinja ħzienet u raġel l-oġjon spiċċat u l-isqof miskej tkellem tant. L-isqof
Għad t-ċalta għan affarijiet tal-la, x-jalta t-jett izbalja. Istan billi sittin salilu t-għaw fil-qamar. Ġibun billi t-għaw fil-qamar da. Ġi-ġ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 i
mbagħad. Taqbis il-limit. Sinjura, qed titkellem. Grazie ħafna. Din is-sinjur kelli nagħmilha ftit mistoqsijiet imma ħarbitli ta' xejn. Dik is-sempliċità. Aħna naħseb il-Knisja ma tmur qatt kontra x-xjenza, ġifieri toħs il-xjenza, ma l-problema hija meta inti x-xjenza tpoġġija fuq Alla. U għandi ikun insejni għall-ġrajja tat-torri ta' Babel hija realtà, eh? Li l-bniedem jaħseb tant laħaq li m'għandu bżonn l-Alla, laħaq tibs Alla. Jaħseb li jifhem iktar minn Alla. U jpoġġi t-talim tiegħu fil-ċerk. Jpoġġu l-kmandamenti tiegħu. Il-ħames kmandament la toqtolx. Jpoġġih fil-ċerk. Biex jibda jaħser u jagħmel dak li jrid. U ma nindunawx li iktar ma tagħżel iktar titfixtel. Iktar tagħmel. Marija? Di persuna għandlek hekk Fader Toledo. Illum qed nisma' kif trid tiret il-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem tiritha billi tħobb lill-proxmu tgħin u tferraħ u li timxi fuq il-passi ta' Ġesù. Ġesù ħallilna ħafna minn fejn nitgħallmu u kien iħobb li kulħadd jgħader li dawk li kienu mtaqlin. Grazzi ħafna. Ġesù ħallilna testament. Ħallilna testament. Tajjeb inti semmejt dik il-ġrajja ta' dak il-raġel dik il-ġardena li dak il-ġarrina huwa jiena u int. Ħallilna verament kollox jifier meta qed tgħid tiret il-ħajja ta' dejjem, tiret enormi. Imma trid taħdem għaliha. Trid taħdem kuljum għaliha. U żomm postok. Iż-żomm postok. Dik x'kultant qed jiġrilna. Illum. Ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. L-ewwel tnejn marru by the book. Auction irkant, m'inhiex nifhem iżgħar. Xina tilhom x'kienet il-kelli tal-auction għad bħalissa ma tistax tiġini fil-klim x'in il-Maltija irkant, kien qed isir irkant. Eżatt. L-auction huwa irkant. Apprezza ħafna l-kumment jekk għandna telefonata tista' neħlu għalhekk ċempluna qegħdin bħalissa on-air nisimgħu lilkom dal-kummenti qed nagħmlu din mistoqsija x'għandek tagħmel biex takkwista l-ħajja ta' dejjem din hija mistoqsija li dana l-għaref għamel il-ġesu. Ma qegħdin nitkellmu? Hi Father. Suġġett importanti llu għax jiddetermina l-eternità tar-ruħ tagħna. U m'għadik ma tiċċajtax. Għax il-miljuni ta' snin jgħaddu, anke l-eluf ta' miljuni, imma l-eternità ma tgħaddi qatt. Darba hu Salman ta' Sarif saqsel ix-xitan. U qalu inti qalu għala spiritu kundan qalu x'tħossok l-għar li qed bagħti l-infern. Allu nar, nar, nar. Eternità, eternità, eternità. Allora da xe, da xe ta' ġifiri, il-kwistjoni tal-eternità hija tremenda. Kunċett li aħna kważi ma qassisna nifmuh. Dik li inti tkun kundannat ta' tbatija kull mument għall-eternità għax tista' tikkomprendiha. Kif jista' jkun inti tagħmel pereżempju 10,000 miljun sena buġieħ ta' witnejk jonkella xi dar se qed weġġak. Tista' tista' timmaġina di. Jew tgħid bil-qiegħda ma tagħmel xejn. Immaġina. Le ma tista' tagħmel xejn. Għax finished, you're finished. Imma disgraċjatament illum il-bniedem daqalu anka Santi Papa Pio 10
اللي في 1903 تاجي في الكتاب من 120 سنيلو اكي هاي قال اللي الكونشيت تالا الناس واربوس السلس تدلوب سباريشا وقالور يسو ما يزيس ينفعلو شيء من سنيلو دا فوكو كرزي كنا بكشكيني هاي تلوم ايه؟ على دا شيء يوسيبا منندس اللي كنت صورو اللي كنت مولي يبعت الانفعل بين نفسيه ونفسانار على حفنة درابي كانت تنزل الميك بشباتي على الكونفزيوني تنبتن بي والمادونة كانت دريتها على تلاقيسة اكتب حالي تارب شاو اويك ومن الكونفزيوني كانت كل ما لرويهن دناتي الكونكلوديت اللي كلب نبيت كانوا الماجور بارتي تاريخ الناس لرويهن مولو الانفان وهذا منهم كانت السرقة البزنس حزين والمورالتا سي على ده شيء طب قلت لهم نبيه للوم اسم حاجة اتهو تتسلمة اقوات بيش مول الجنة يكنتي منتيش دفوت المادونة عند تشانس كبير لتنتلف اشميناي لينوت المادونة ما عندك تشانس تخلين فوق سي المادونة هي المدياتريشي تالغراتسي كل غراتسي لياتي الله تادي مريدين المادونة ايت اسامهم يسي ايت اسامهم كيف عملت في تيج تاكانا منار ما تقلارا يسكن يابوش اتيجري ايه اكل للنبن الجسو اكل سبيتشالو من البيتا يسي ارا المادونة تاهم عملوا كل ما يجيلكم هو اذا سان الفونس ماريا ديل غوري دكتور بيتا كنيسيا كين يبريتكا اللي التالب هو نيسيساريو باش تمر الجنه سالفا روحك وانا ما يكلوكش عندو نستيز غارانسيا دي حموس ساي سالفا اجبي ارا ار امبورتانت هذا التالب اذا ريغوارتي التالب فاذا مش تباتش بيتش سي ماريك ماريان غراتي ادي سي ماريان ماسيم كوريا مسي ترتبا داك مش طالب داك انسولت لنا لو المادونا اش احنا المولاي ردون كلموح قلبنا وبمخنا مش بالسين تسو قالهم للداوك للفارزي داو بكلموني بالسين اما قلبهم هي البوت مني ملاين تيك انت اصدق اتايد وقتل فلاتي فوتك لقتتلوك ايه بش يكون يعرف اللي جاي من القلب ومن المخ ما فيش قتل له بهين قتل الهين يسي أخيار تاي أبي ماريا واحدة سورة الناس من اللي تاي تاشا محنيش يسي نرين غرسيان خطنا إبراجي معكم ميا كوكو مولي بيك كل بيسيو كومنتي تاكم فو يو كومنتي يو كومنتي ميس فادر ترك الحياة دايا متى ما تورابش للالة من حياتك كومنت قصيري هو try to leave this world a little better then you have found it بروفو هل لدن الدنيا ورايك اخيار من السبتة طيب نحن وقفنا عليها انتو نحن وقفنا عليها ريبو تشو ماريا alright وصنا اقوف دا كومنت ما احنا اخ لما مش هتلر عم نهضم خل حالي هيك اي ما نجودي كان شو اني كوندانا وش برو فيه الكومنتي اكثر شخص زبه اليش هتلر بدا يعزه هتلر يك يك تشو من الكومنتا هون الكومنت بلا هتلر شو بلغوية هتلر بلغوية مال رتسا بيرفكتا وبيش عمل دين رتسا بيرفكتا كل من كان لو ضفت كانت عيرونه يسباري الشيء هو وش الدنيا أنا بموت بوريت موت بوريت قبل ما التربية أنتوا تشانس لتتفيلت إدن نعملوها أنا قبل أن سيما نرجعوا ندهلوها في الجوف تالون إيه حرام إيه حنعملو أس كنت تتم دقص دو سنين ورا هتلر ورا دقص دو كون داني تدك اللي عملو البوليت بدينا شهاجة لي تبشى البيت
u fejħaj wassal dal-bit ma nafux. Għax dejni għabħal kulli ġiet uħrajn li daħlu. L-ewel bbexxa, jena ħob dejjem nżomlu żem tajjeb, l-ewel daħħal id-demb l-jumfant. Un po' speċjali klib jumfant fil-kamp. Għanna b'dakum il-fajn. L-Amerika ila 50 sena li għaddit liġi fejn il-Qorti Suprema ta' id-dritt, anzi neħħi id-dritt l-istati kollha li ma jistgħux ineħħu l-abort bħala dritt tal-mara. Issa wara 50 sena l-istess Qorti Suprema ta' sentenza kontra. U neħħiet l-effett ta' din is-sentenza ta' 50 sena ilu. U qed tagħti dritt lill-istati kollha li jekk stat jixtieq ibiddel il-liġi tal-abort jista' jagħmilha. L-akka li weġġajt jiena fadi li l-President tal-Parlament Ewropej li hija Maltija jiddispjaċini ngħid, kritikatu bis-saħħ lill-Qorti Suprema Amerikana talli bidel din il-liġi. Weġġatna ħafna li jien. Marija? Dikkumenta qasil. Bina ġas ibtakejt weġibali. Tista tgħidilna għax tgħid il-Knisja dwar l-użu tal-IVF? Issa jiena sibtlek the description edha bl-Ingliż imma ħana jdirek bil-Malti. Mela, il-Knisja Kattolika temmen illi l-IVF qatt mhi aċċettabbli għax hija tneħħi il-konċezzjoni tat-tarbija, il-konċepiment minn l-att taż-żwieġ. U hija u b'dan il-mod l-IVF tkun qiegħda titratta t-tarbija bħala prodott li jista' jiġi immanipulat, irranġat, violated u inti tkun qiegħed tneħħi l-integrità tat-tarbija li sejra tiġi li hija bniedem uman li għandu ruħ li ma tmut qatt u dan kollu mill-mument tal-konċepiment il-qudiem. Din hija maħuda minn Donu Vitae tal 1987. Donu Vitae, ġifieri dan qas biss qed niddiskutuha aħna, ġifieri qas biss aħna mmorru ħafna aktar l-elem, ġifieri jekk imorru ftit anke fuq it-tagħlim tal-Knisja fuq l-IVF fil-Knisja, it-tagħlim tal-Knisja għalija it-teoloġi jew anke opinjonijiet u għandhom idea differenti, ma it-tagħlim tal-Knisja tajjeb u tagħti kun biex nidħol ħafna fid-dettall, il-prinċipju huwa li inti il-kunċett ta' twelid irid ikun propju fl-ambjent l-iktar naturali ta' żwieġ. Biex inti jkollok propju dik l-unità, dik l-imħabba u dik l-għadda. Mit inti tibda tifret, mela minflok qiegħed tkun fil-ġuf tal-om, qed ikun fil-laboratorju. Inti taħseb li dik m'għandix effett. L-effett fit-totalità kollha tagħha. Noqgħdu attenti għaliex tant drajna ħadnihom li l-affarijiet ix-xjenza tiżviluppa x'il-bniedem irid, il-bniedem irid ikollu t-tarbija. U jiena ngħid hekk inti trid ikollok tarbija. Dur lejn Alla. Taf kemm iktar faċli. Biżejjed aħna ngħidilkom. Marija ma nafx ikram. Taf kemm hija faċli għandek tixtieq ikollok tarbija. Dur lejn Alla bis-serjetà. Imma bis-serjetà. Jiġifieri ejx dak li qed jgħidlek hu. Bis-serjetà jien kirrija fiha. Da se kollox. Imma naħseb jiena ħafna jekk inti tieħu l-affarijiet bis-serjetà dawn esperjenza jnejhom aħna ġifieri esperjenza jnejhom kemm minn darba. Tajjeb ta' koppja li jixtiequ kollhom tarbija, tajjeb tgħinhom biex jersqu tal-Ejn Ġesu toħolqu dak l-ambjent isir dak it-talb jekk jrid Alla. Imma jekk ma jridx Alla, u mistoqsija xi kultant laqas biss tgħaddilna minn moħħna, ma tgħaddilniex eh. Tinsewx li il-fundament meta aħna li qegħdin nitkellmu fuq ħobb l-Alla, ħobb l-Alla tiżed tagħmel li trid hu, li trid int. It-talba tal-missina jkun li trid int, ikun li trid int. Meta inti qed tibda tagħżel it-tarbija, di jkun li trid int. Qed tindunaw kemm aħna qed immorru fi fundamentalment kontra il-bażi ta' dak li għallimna Ġesu. Forsi dik hija rieda tagħha, tajjeb dik hija rieda tagħha li wieħed jgħaddi minn dik is-sitwazzjoni.
Alla ma nifmuwix. Et inneħu rrida tal-lum poġu rrida tijaj nazel jena, namel jena, rrit tal-bija, mela namel bil-fors kif rrit jen, tajjeb, jena tħajt ma kopi, u situazzjoni tal-IVF. Kx komplikazzjonijiet, x martirju, ġili anke kopi tkisser iżwieġ minħabba din is-sitwazzjoni kollha. U l-mara miex ixtaħdi, ħafna tbati ħafna iktar, tajjeb, u l-finanzi minn fejħa jiġu. Għaliex ma nifmux li inti konna dik is-sempliċità bħal wieħed mill-kummenti li għandha hawnhekk li inti irid ikollok tintella bħal tarbija taftaħ. Jien m'iniex qed ngħid ma nhux nużaw ix-xjenza, x'jenza tuża mill-aħjar insemma mhux tuħu l-post. U hemm it-tagħlim kollu tal-Knisja, mhux tuħu l-post ta' Alla. Mhux tiddeċidi hi. Jew jiddeċidi l-bniedem. Hemmhekk wieħed irid joqgħod ħafna. Għattenta xie konsegwenzi mbagħad jgħidu mjuħuna. Tal-im fil-Jesu, anke umanament jgħamillek, għax meta inti tagħmel rasek, il-konsegwenzi ħiġu fuqek. Fuqek. U mu missieri għamu 20 sena jistennew. Ejdilhom, ejdilhom, ejdilhom. U mu missieri ma setax ikollhom tfal u għamu 20 sena sħaħ. Jafdaw fit-tobba jena jgħidu hekk, ma m'għandu xejn xi dafi żmien kien għadu ma kienx hawn l-IVF u ma xorta waħda ma kien hemm l-eddad babis u xejn. Għaddew 20 sena u missieri ddeċida li għamel żball ma jena jgħidu għal lanqas għal kien il-Knisja għal ħanabda lis-sema. Alla l-Madonna jekk ittina tifla għal semmuha Marija. U x-xarta wara ommi ħarġet pregnant bija. U jina twili t-tumbab fil-konċessjoni. U għedin u mi kħet jitlabu kol u d-dim il-kwatru tal-Madonna. Iju, xarreg, u d-dim il-kwatru tal-Madonna għal-Zejtu. Għal-Zejtu, no. Tara. Ifju ħna maħniċ għet nimmaġinaw daw l-affarijiet ta' għet neħxu għom. Fil-kigu Marija miħxaw. Iju, ħieġa l-istatwa tal-Madonna tal-Borbla. L-istatwa ħieġa u Marija għet t-twili. Tajjeb, imma qed indunaw kemm aħna jasra. Xi kultant dik it-talba qed jistenna. Għaliex ma nagħmluhom f'dawn l-affarijiet. Sensu tagħna l-iktar affarijiet sempliċi imma għandna nużaw l-iktar affarijiet komplikati biex mela lejna sempliċi torbuta għal uffiċċju sibu ħabtulkom miftuħ lilkom. Titkun fuq l-linja tiegħu imma jiġifieri ma tixfaxxieti. U l-mulej jrid tiegħu jagħtihom tfal. Jiġifieri ma kienet jistenna li jitolbu wkoll. U jista' jkun li kienet jistenna twilda toqgħod bosni wara. Dak kien il-mument, dak kien il-mument, xi kultant hemm il-mumenti tittaftaħ. Jiena l-bira qed nitkellem ma' persuna għatli fader għatli jiena il-15 il-waħda. Il-15 il-waħda. Tajjeb, għaliex ma naftawx? Għaliex ma naftawx? U anke jiena kemm il-darba semmejta, u anke il-mod kif qed ngħixu mhux qed jgħin di sitwazzjoni. Ġifieri llum is-sistema tal-kontraċettivi llum li tfajlaw ġuvni ta' 17-18 sena ġiġa jibdew jorqdu ma' xulxin tajjeb. U jieħdu jagħmlu kontraċettivi. Inti l-ġisem tiegħek qed iddarek biex inti ma jkollokx. Qed ittih messaġġ marrix tfal. Imbagħad wara 20 sena jew 10 snin, inti tgħidu sarrit. Ma nindunax li qegħdin naħtqu bina nfusna. Għajdinna Marija. Met il-kontraċettivi fare. Imma l-ġisem minnu n-nifsu sar studju għandu meccanizmu illi jekk inti anke ma tużar ma tużar anke inti psikologija jekk inti tfal inti il-ġisem jidra ma jrid ma jaċċettax li inti toħroġ ilha issa meta inti ma tistax tagħmlu switch on u off il-ġisem mhux jifhem ma' din is-sitwazzjoni l-ewwel ma trid issa f'daqqa waħda trid ma jistax ikun inti l-ġismek darrejtu ma rridx tfal mela ġismek ħadu l-messaġġ u mhux se jagħmel tfal. Imbagħad inti tiddeċiedi li tidfal jekk imma diffiċli. Mhux għalhekk jien fi l-sitwazzjoni qed indunaw kemm qed inħawdu u neħqu bina nfusna. Kemm għandna bżonn l-affarijiet niġogħlu fil-bażi kif irid. It-tagħlim tan-nisa huwa verament naturali
fil-żmien tiegħu, fil-post tiegħu, ejjew nerġgħu ngħaddu għad ir-realtà, ma temm tagħmilna ħajja komplikata li tlifni hawn iktar affarijiet sempliċi bħall-ikel, issa qed nindunaw li anke bħall-ikel qed neġgħu mmorru issa kulħadd jitkellem fuq dak tip ta' ikel. Hemm bżonn ngħaddu minn dawn l-esperjenzi? Ma'm qegħdin nitkellmu? Kummenti, Paolo? Biex nirrit il-ħajja ta' dejjem, għandu nersaq lejn Alla. Jekk ninsab il-bot, nersaq lejn sagramenti, nibda bl-iqrar, u nitolbu lil-Ġesu ħalli jagħtina ndiema perfetta ta' dnubietna, għax kollox hu jagħtina. Basta nruh li aħna bis-serjetà rridu nibidlu. Għandu nħobb il-Alla l-ewwel qabel kollox, fuq kollox, u dejjem nagħżel dak li jrid hu. Meta nkun qed nagħżel il-Alla qabel kollox, nkun qed ninvesti fil-wirt etern li jibda minn din id-dinja. Għax meta tieħu bis-serje tal-Ġesu, jagħtik paċi li meta tħares lura tgħid jien qabel kont neżisti mhux biex. Grazzi fal-Evej u intom il-kont tal-impenn li ħadtu xandru l-kelma ta' Ġesu permezz ta' dan il-programm. Grazzi Ġesu. Nirringrazzjaw u lilek il-kelma li għatitni ħafna hija tieħu bis-serjetà. U forsi dak li qed jiġri li m'aħniex qed nieħdu bis-serjetà il-kliem ta' Ġesu. Maħni xeħni għadu bil-serjeta. U bieqet jgħadu bil-serjeta għan veru japprezza u jossu. Marija? Biex nfuqqu s-sujġet tal-IVF. Għaw kan nek persuna għedna ta' jgħidlek hekk, kibberdin biex nħallu l-mati. Nek persuna għedna ta' jgħidli, jgħi kienet taħseb. Il-knisja kienet favur. Il-knisja favur tal-IVF, imma biex kontra il-freezing. Testat tgħidlek l-verita fadere, please. Għax di persuna edha tajt barra minn hekk jitab koppji li talbu ħafna tfal u qatt mar nexxilhom. Mhux qed ngħidlek jiġifieri issa hemmhekk mhux ħanqod nidħol kif għandek titlob jiġifieri għax hemmhekk hemm ċirkostanzi. Imbeħida tal-mulej huwa jiena mill-ftit esperjenza tiegħi il-mod kif inkun qegħdin nitolbu għax inti trid titlob imma tittejx dak li inti jrid Ġesu. Il-firri għalek importanti għax għandha xkultant anke l-mod kif isir it-talb u qed irid noqgħdu ftit attenti. Tajjeb, iva, it-tagħlim tal-Knisja hija tajjeb ma jaqbilx mal-IVF. Jiġifieri aħna nkun ċar issa. Forsi ilha ftit antika, ma dak kien l-aħħar dokumenti li ftit kont qed nerġa' nara anke x'kienu d-dokumenti tal-Knisja, dokumenti u t-tagħlim tal-Knisja, mhux qed jgħidu teoloġija, għax dak għat-teoloġija qed jgħidu ħafna affarijiet. Ma bħala dokumenti tal-Knisja hija l-IVF, il-Knisja għandha ħafna restrictions għalih, għalih ħafna. Jien naħseb ħadha ħafna nies tħawlu. Tħawlu ħafna bi. Dak iż-żmien tal-80s, 90s u hekk, kien hawn ħafna dawk li ngħidhom it-test tube babies dak iż-żmien kuna ngħidu, hija l-IVF. U kulħadd kien qed jgħid xi skoperta kemm xi ħaġa tajba. U l-Knisja naħseb jiena qagħda taħna lura milli titkellem u tgħid il-verità. F'dak il-punt. Imma għajmel il-dokumenta don invite, tajjeb u għek jista jaraħ u il-talim, il-talim, plejti seven, il-talim u għam pratikament bażiku ħafna li jinti il-mod kif isir il-twelit u jtikun propju fil-mod natural fil-kopja fl-għanda fil-mħabba u fil-sħuċ. Tajjeb, minn ixħanoqot nitħol ħafna komplikazzjoni biex nitfixklu, imma għal-min irid jisaqsi iktar saqsi. Sfortunatament aħna llum anke bħala biex ngħidu bħala saċerdoti nagħtu ħafna anke pariri biex isir l-IVF. Noqogħdu ħafna ħafna attenti d-deċiżjonija tal-individwu, imma tajjeb ngħidulhom x'inhu huwa it-tagħlim tal-Knisja fuq l-IVF. Kemm qegħdin nitkellmu? Yes. Tkellem sinjura. Għadajli, jinti ġeċa rispondidni sinjura, biex nitolbu naqra mara taħija ma jekka, biex kjeri li fi 21 ta' da, jieġu jibdew l-kimo, please. Oħra, sara, jissan kunu għajni nitolbu. Għadra, u jina għet jizomni saħija, u bita nimxie teċ għet kem għet tuġari. Aħna sejri nitolbu għalik, mu speċali fl-axħa da xej uħra nkunu għedin nitolbu għalikom f-intenzjoni. Le, aqta u sejri nitolbu iktar għalik, meta nkunu għedin namlu l-Kurunella u din l-Eukaristija. Nirringrazzjak. Ħafna, ħafna, grazzi ħafna. Paolo? Kummet li jmiss, biex nirrit il-ħajja ta' dejjem.
biex nerrit il-ħajja ta' dejjem, irrit insir nixbaħ il-Kristu. Kemm bil-mod kif ngħix u bil-mod kif naġixxi mal-oħrajn. It-talb u arma qawwija biex irressaqna lejn l-eternità. Ħalli wara din il-ħajja postna jkun ħdejh. U b'hekk niksbu lejna ta' dejjem. Grazzi u proset tal-programm. Ħafna kumment tiegħek, Marija. Jiena biex nirrid il-ħajja ta' dejjem inħobb dejjem ngħid iva għal dak kollu li hu tajjeb u le għal dak kollu li hu ħażin. Grazzi mulej li hekk għedtilna biex it-tim tagħna għandu jkun. Mod sempliċi ħafna qed tifhem eżattament kif għandna nimxu wara Ġesu. Qed tfadel xi kummenti Pawlu tista' tgħaddihomna? Biex nirrid il-ħajja ta' dejjem, nevalwa sew qabel ngħid u nagħmel kull hemm. Mhux faċli, imma mhux diffiċli. Kemm importanti hekk dan il-kliem. Mhux faċli imma mhux diffiċli. Vero. Si tagħmel l-impenn, xi kultant aħna naħsbu. Mhuwiex ħa ngħidilkom, mhuwiex impenn daqskemm nieħdu impenni għal affarijiet tad-dinja. Aħna għal affarijiet tad-dinja nieħdu ħafna iktar impenn. Kieku nużaw ftit minn dak l-impenn biex nimxu wara Ġesu, il-ħajja tagħna tkun ħafna aħjar, ħafna iktar sempliċi u ħafna fil-verità. Kummenti Marija? Mela, hawnhekk għandek sinjura qajlek hekk qed titkellem fuq it-tlulit. Mela, fader rej jistgħu wkoll jaddottaw u fl-istess ħin ukoll qed jagħmlu karità. Jiena għandi fil-familja li jagħmlu hekk u jien sabu kuntenti, il-paċi magħkom. Jiena ma tħaxxadija għax anke f'dan id-dokument ukoll tal-Knisa titkellem ħafna fuq hija l-adoption ukoll li inti ukoll għax qegħdin nitkellmu fuq il-proxmu u l-proxmu tiegħek. Allora dawk it-tfal li m'għandhom ġenituri, dawk it-tfal li tant għandhom żonna jnura u inti tixtieq ikollok tarbija, kemm ħaġa sabiħa. Illum tisma' wkoll anke fuq. Hemm nitkellmu fuq il-pezz. Tajjeb, tintaqa' m'individwi jgħidulek lej jiena rrid nieħu kelb miskien li m'għandux dar jew kellu il-tajjeb sidu mitlu. Biex allura fuq it-trabi m'għandniex nagħmlu hekk. Fuq it-tfal iż-żgħar m'għandniex nagħmlu hekk. Kiek għalhekk inti meta tibda tara s-sens kollu it-tagħlim tal-Knisja kemm hu f'postu. Meta inti tibda taħseb dejjem fuq jiena xi rrid l-egoiżmu tiegħek, is-supervja tiegħek, tajjeb llum qed nitkellmu fuq is-Samaritan it-tajjeb. Hemm trabi oħrajn. M'għandhom ġenituri. Għaliex ma tidħolx intalhom? Għaliex? Telefonata, għandu telefonata? Ejdina, Grace. Għana ejdina. Se ngħidlek l-esperjenza tagħna. Jiena t-tifel kienu jiena għal. Hello. Għandek il-telefon, il-television titbaxxih. Grace. Ana ide. E television titbaxxih. Ejdinna, Grace. Komplu. Nsejt dejjem ifakkarkom li meta iċ-ċemplu dejjem tidu tbaxxu il-volum ta' television għax inkella ma nkunux nistgħu nikkomunikaw. Marija? Mela, dan il-persuna qed tgħidlek hekk. Se naslu fl-istat li koppja miż-żewġa biex jassiguraw li t-tarbija li jkollhom tkun saħħitha, flok li jużaw is-sistema normali li biha jista' jkollok tarbija b'xi difett, minn flok jibdew jużaw is-sistema li għaddew il-liġi fuqha biex tkun tista' tagħżel bajda li tkun saħħitha u twarrab fil-friża il dawk xi difett. Hawnhekk din persuna għandha żball fil-kumment tagħha. Mhux fuq bajda qegħdin nitkellmu fuq embrion fetu li ġa huwa żieden. Mill-konċepiment hemmhekk mal-ewwel għandek il-ħajja ta' persuna. Ħamuru ftit l-antik.
għaddar ta' Providenza. Dumi kiela t-soffarti. Kien jitkellem fuq l-anġli tiegħu. Il-fidan kollu kien ħmerijiet. Daw il-flus li għandna kemm ġbarna l-maratona li għadha kemm saret għaddar ta' Providenza, fejn nafu x'irridu. Kemm għandna bżonn nifhmu eżattament il-kunċett. Li aħna jekk inti tibda tagħżel li ta' trid l-aħjar, l-aħjar fir-ruħ tiegħek, l-aħjar kif timxi ma' Ġesu, mhux l-uman. Ma tafux li l-uman tuħossibu kemm tuħossibu ħajjit mermer u jispiċċa. Għalhekk da hawnhekk ma l-ewwel tibda tjaħ tol il-ħsieb x'jiġi l-ewwel, x'jiġi l-ewwel. Kummentijek Marija? Meta għandi kummenti ieħor dwar l-ajjer. Da persona għalhekk hekk rigward it-tagħlim tal-Knisja fuq l-ajdier bil-Katekiżmu tal-Knisja, paragrafu 2377, huwa ċar. Huwa moralment inaċċettabbli għalkemm jista' jkun hemm ċirkostanzi fejn mhux ta' min jikkondanna daqshekk. Krim ċar għal min irid jisma'. Grazzi. Jiġifieri forsi xi darba nagħmlu programm eżattament x'inhu t-tagħlim fuq l-IVF għaliex. Qed nisimgħu ħafna idejat, qed nisimgħu ħafna teoloġija, qed nisimgħu ħafna kummenti. Imma it-tagħlim tal-Knisja mhux qiegħed iwassal lejn in-nistand mhux nistaqsek kieku kellna nistaqsu lin-nies. Il-Knisja taċċetta l-IVF m'għandix qed nitkellmu fuq il-parti ta' din il-liġi li għadha kemm għad jiġi ffirmata jew għaddiet mill-Parlament, tajjeb, in-nies ma jafux. U ma jafux għaliex. Tajjeb, għawx qed jgħidilna mal-ewwel ċar. Anke fit 2377 il-gwardi tal-im tal-Knisja fuq il-ħoċar huwa moralment inaċċettabbli. Għalkemm jista' jkun hemm ċirkostanzi fejn mhux ta' min jikkundanna daqshekk. Issa forsi hemmhekk wieħed jista' jilha ftit. Imma ajna għadu attenti. Sfortunatament it-tagħlim tal-Knisja mhux qed jiġi mwassal ċar lill-pomru. U għalhekk imbagħad nitfixkru. Tajjeb? Telefonati? Aha. Hello, Father. Issa hija rejdinna, Grace. Eh, ħanajdek. Se ngħidlek esperjenza tiegħek. Jiena titel ma kellhomx tfal dam u għata żmien. U dejjem staqgħu ħafna li jkollhom ilha. Min-naħħa tat-tifel tiegħek. M'hemmx għalfejn tidħol fid-dettalji, m'hemmx għalfejn tidħol fid-dettalji. Alright. L-uniku ħaġa li issuġġerewlhom l-IVF. Però peress li qegħdin trikkat ikun minn għali. Kompli, kompli. Dawk ma tistgħu x m'għaliġux. Jiena fader kont imur helper mal-morda lur. U darba ħadd ir-ritratt tat-tifel u l-mara b'golfi tal-plasti u daħħaltu fl-ilma miegħek. Meta ġejt għal-ġett ila. Issa, Lorejn ma kellix laqqas, kienet ila 9 snin. U għad li ma, imxi mmorru l-uq meta għajna dal-bejt li ta' s-sifel, id-demnilna fuq. Għad li ma, imxi mmorru, għad li jkun hemm il-bat novembru, għad li imxi ma mmorru, morna, l-inma ma tħannix, għad ma nixxarbu mill-biti li jkun hemm. U ħarġet fil-miliet konna f'Novembru ħarġet ila. Għandhom tifel kull wieħed. Naf. Tajt bi. Tara, kemm tajtna esperjenza konkreta, Grace. Tlaqta u dak tafni. Proset. Fader mirakli kbar. Ekku fidi. Bil-fidi imma mhux bil-fos. Imma mhux bil-fos. Tixxenna u mhux tippretendi. Proset ħafna. Salut, daw. Niringrazzja Grace dal-kumment, verament naħseb qabel ma nismgħu l-aħħar żewġ kummenti. Tindunaw kieku kellhom ċemplu nies kemm hija r-realtà vera. Imma qed tafta f'idej Ġesu. Qed tafla f'idejk. Rejta t-tagħlim li tgħidilna. Fil-mistoqsija x'għandi nagħmel? Dun is-salvazzjoni tiddependi minni.
propjament Ġesù għamel kollox għalina. Aħna ma rridu nagħmlu xejn qed naċċettaw f'qalbna u nħallu lilu jaħdem hu fina. X'taħseb tfaddel hekk? Tajjeb ħafna. Għamel kollox għalina preparana triqu għalilna se mmur qabilkom u nippreparakom it-triq. Jiena u triq il-verità u l-ħajja sekkintom tridu u tiġu f'idejkom. Ejjew, qed joffrilna din l-opportunità enormi, Ġesù. Għaliex inkunu f'simmija? Għaliex? Tant jixtieqna Ġesù ngħaddu minn din l-esperjenza minn issa stess bħalma kien hemm wieħed mill-kumment qal minn issa stess nibdew indugu dak il-fett, dik il-paċi, dik l-eternità, dik il-fiduċja li Ġesù qiegħed tfala. Kumment l-aħħar wieħed Pawlu? Mela, inti qed titkellem tajjeb Fadi. Imma llum biex nakkomodaw l-avvanz tax-xjenza, naqgħu għal kollox u nabbandunaw it-tagħlim ta' Alla. Jekk għal umana minnu kontra tagħna ma kellha mhux magħna, x'ħadd tagħmel apparti? X'ħadd tagħmel? Ejjew nibqgħu somdi fil-fidi tagħna u nemna. Tajjeb, aħna għandna Ġesù nimxu warajh, nimxu bit-tagħlim kollu li qiegħed jgħidilna nossuh. Tagħna din il- biex ngħidu hekk din it-tagħlima llum bis-samara tagħna it-tajjeb. Ejjew naħdu eżempju kbir kif nistgħu nkunu is-Samaritan għal dak kollu li nintaqgħu miegħu għal dawk kollha li ngħixu magħhom. Iba umana ma nafx hekk għandix telefon għandna telefonata. Aha, ma qegħdin nitkellmu? Hello? Yes? Aw jiena Father, ħanajlek Father, il-Knisja jiġifieri all-out kontra l-IVF mhux hekk. Għadna kien parajna. Majt il-program ta' Don Juan u mar u verifikaw u taw anki jitra miktuba l-Knisja kontra l-IVF. Issa, u maddu jitkellmu nis u tkellem Fader li għolaw favur l-IVF. Favura. Għax għaldi, għal-meta tinġej, id-dibba. Ma u mux biss għed nitkellmu l-IVF hija l-bażi, u mbagħad qed nitkellmu fuq it-testing li hija sitwazzjoni iktar delikata di. U ġabbar abu ieħor li qal anke meta tinġej id-divorzju, qal ukoll hemm il-nafas, qal għax għadna se jbdew jiddivorzjaw in-nies, qal ma ġarax hekk. Fejn ma ġarax hekk Fadi? Iktar hawn divorz milli hu żwieġ. Fejn ma ġarax hekk? Għax jek ġara fil-fatt? Jena. Għax ma t-divorzjaw? Jena naħseb. Biex imbagħad imorru jerġgħu jiżewġu bir-reġistru. Mela, jena naħseb li importanti li nkunu ċari li aħna lkoll bħala nisrani inti titfittex it-tagħlim vera. Għaliex ħa nisimgħu ħafna il-ħna. Ġesù għalilna, ġifieri Ġesù għalilna, kemm il-darba u anke fl-ittri ta' San Pawl għalilna, tisimgħu ħafna u ħajkolkom ħafna kif profeti f'Olos. Dun noqogħdu attenti, tittaser. Inti s-siġra tarafa mill-frott tagħha. Tajjeb, ara it-tagħlim vera tal-Knisja, fittex, saqsi, illum jekk inti għandek mal-ewwel pratikament tidħol tiggugglja. Mal-ewwel tagħti x'inhu tagħlim fuq l-IVF pereżempju, u mal-ewwel ikollok ċar x'qed tgħid il-Knisja Kattolika fuq l-IVF. U jkollok ċar eżattament x'qed tgħid. Imma qegħdin nitfixklu għax qegħdin inpoġġu l-opinjoni minn flok it-tagħlim. It-tagħlim huwa tagħlim. M'għandix qegħdin niċċajtaw għax qegħdin nitkellmu fuq ir-ruħ fuq is-salvazzjoni. It-tagħlim tagħna jrid ikun sempliċi u ċar u fuq dak li. Et li jitinta ċesu. Nir-ingrazzi ħafna sinjura ta' tal-kummenti nżommu dejjem u dejjem għajnina għanisimaw ħafna kummenti u opinjonijiet differenti intu ma tinti għandek il-kollok l-erf tijak biex inti tujizen għaldak li jinti tkun jgħet tismu. Sfortunatament n-wizna ħafna ma fuq l-affarijiet tal-ħajja tal-fidi ma tajx namlu. Għandek xi kumment, Marija? Pawlu? Kumment. Naqxej twil ma ħalli naqraħ. Mela, kif tiret il-ħajja ta' dejjem? Bis-sempliċità, ħobb ukun sinċir. Mentri jekk tigranfa mal-popolarità u l-flus, titlef il-ħajja ta' dejjem.
qed nindirizza l-assessin folos li jħobbu l-popolarità. Il-kap tal-Unjoni Ewropea u tal-Oppożizzjoni. Ma tkomx timpressjonawni. I see your true colors, qed narakom kif intom issa. Aċċana għall-popolarità. Imsieken, Alla qed f'affarijiet sempliċi, bolluħ. X'jiswew il-karigi ta' din id-dinja fejn ferħ tal-eternità. Nindirizza speċjalment lill-kap tal-Unjoni Ewropea, il-qaddisin Folos u l-kap tal-Oppożizzjoni. Ngħidilkom li f'dak il-ġurnata tal-ġudizzju kulħadd irid jagħti kont ta' kull kelma li jkun qal. Uqdu attenti għandkom responsabilità kbira, kumment wasalna b'business biċċa u verament huwa qawwi. Ċekko. Imma rridu noqgħdu attenti ħafna u nifhmu eżattament iż-żminijiet li qegħdin ngħixu, jiġifieri forsi ġieli smajtuna nitkellmu aħna fuq iż-żminijiet li għaddejjin minnhom li se nħaddu minnhom, imma qed nindunaw. Propju l-affarijiet kif kemm qegħdin jaġlu issa minn ħaġa l-oħra. U kollox prattikament ċertu ħniena għar-riqa imma jġibu fix-xejjiet tal-jum ta' Ġesu. Fix-xej qed iġibu tal-jum ta' Ġesu minn għalihom għax it-tal-jum ta' Ġesu qatt ġibu fix-xej u inti twassal. U inti taħseb li ħadd laħħaq mal-li mgħallem tagħna. Is-sinuwa semmet il-Parlament Ewropej. Din il-ġimgħa stess. Qegħdin jiddiskutu jgħaddu liġi fil-Parlament Ewropej fejn qegħdin jinsistu li l-pajjiż ukollha membri tal-Unjoni Ewropea jridu jdaħlu l-abort. Mhux hekk. Tajjeb? L-aħħar waħda? Marija? Mela, argumenti qegħdek. Berik nifader rej. Tarbija meta titwila titlob għal ħalifa x'tibki. U aħna abbandunajna t-talb. Verament. Ejja, nirringrazzja ħafna dan il-kumment li aħna qegħdin nisimgħu. Bħalissa din mortalja u hekk qasna kemm hawn affarijiet stolbi. Kristin it-tajb biex nagħtu l-kumment qabel. Ok, għadek. Għax, għamġu messaċ kollu bisbat. Alright. Fader, jekk neliminaw il-fitus, jekk u difettus, nistaw neliminaw il-mart kollu. Jekk nanalizzaw, għaw ħafna nis pozizjoni u nin. Jekk u miex 100% b'saħħithom mentalment, feħan iġdu l-linja. Għax, di diħat uħlu, di fader, di li, biex saħna bi. Biex għal ma nafux fejħan waslu. Fejħan sal ma tafx. Tajjeb. U xek? L-aħħar messaġġ. Marija? Għadu ma wasalx. Ore, il-paċi magħkom. Jiena u t-tifla konna sejri l-Lurd biex nirringrazzjaw il-Madonna tat-Tarbija qawwija u sieħa li tagħna. U għall-marda tal-Knesset u lejliet li ħansifru l-Lurd it-tifla ħadet riżultat li ħarġet ila fit-tarbija u nirringrazzja l-Madonna tat-tarbija u tlabnija biex tina t-tieni tarbija qawwija u sħiħa u għall-grazzja tal-la tarbija ġiet qawwija u sħiħa biex nirid issaħna tal-la titħares il-kelma tal-la u tgħixha. Berikna Fadil. Biex tirid issaħna tal-la titħares il-kelma tal-la u tgħixha. Nera u hawnhekk ma nafx hekk għandix inġibulhom il-programm, Kristin? Tajjeb issa ħadd torri iktar tard. Tajjeb il-programm fejn nkunu anke din il-ġimgħa waqt li nirringrazzja nkunu qgħu għandna nibqgħu magħna għax ħanagħmlu l-aħħar mumenti ta' adorazzjoni nipprazzaw ħafna dan mumenti ta' talb jkunu importanti għaliex it-talb huwa tant importanti biex nakkwistaw il-ħajja ta' tiegħek. Grazzi, nibqgħu magħna, narakom dalwaqt. Thank you.
l-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen. Et nofru dan it-tal kollu għal-intenzjonijiet kollha tagħku, u speċjali għal dawn li ċemplulna. Sirna li jinti f'ismawiti tqaddis ismek tiġi sant nagħtek, ikun li trid jint kif is-samejda fl-art. Kima lik Marija, bi grazzjon li għal mulej miħak bek int fost il-nisa mbirek il-frota du fija l-ġesu. Għaddisa Marija Umajna, so fissija tal-mortana. Jena nemmen fallawijet il-Messija li jissa kollox laħalq is-sema u l-art u ġesu Kristu bnu għedzina li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Twelet Marija veċni bata taħt il-ħalta konsu pedatu salbu. Mieti dufnu nizell limbu ma tiret juq għambele u l-telefisma u t-jessinata l-immin tal-Missir jista kollox. Minem mandu jirġeġ biex jamaħan ħajin il-mejtin, nemmen fl-Ispiritu Santu fit-Knisja Marta Kattolika, biex xirka ta' qaddisin il-maqfra ta' d-nubit il-qawma mill-ewli ta' ħajja ta' zmin-nċej. Amen. Missir Eter, kina nofrilek il-ġisem id-dem il-ruħ il-divinità ta' jibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, fit-patija d-nubit ta' u għal-dam ta' t-tinja kollox. Xennalina u għad-dinja kollha. Missieretem, jiena noffrilek il-ġisem id-demm, ir-ruħ u d-divinità li bnek l-Ażiż Sidna Ġesu Kristu li tpatija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Xennalina u għad-dinja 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 kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem id-demm, ir-ruħ id-divinità ta' jibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Xennalina u għad-dinja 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 kollha. Missier Eter, jiena noffrilek il-ġisem id-demm ir-ruħ id-divinità ta' jibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ġiel passjoni ħajxa tiegħu. Ġiel passjoni ħajxa tiegħu.
جي الباسيوني عايشة تيا أنا ريما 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 أديس الله أديس أو أديس مورتالي إن لينا ودنيا كلها أديس الله أديس أوي أديس المورتالي إن لينا ودنيا كلها أديس الله أديس أوي أديس المورتالي إن لينا ودنيا كلها آمين نيتون أولا لفتاني ساكرامنتا لاجك خليت إن تفكيرات الباسيوني تياك أتينا نيتون بوليل إيمو مستيرو تالجسم ودام تياك أتلي حسوفينا بلا يدا داك لربيتنا في دوا تياك che te Gesù salta all'eam tadea. Amen. Thank you.